Sa mill-bidu ta' din is-sena kważi 175 familja natawlhom iċwievet sabiex jitlu jgħixu f'postijiet tal-akkomodazzjoni soċjali. Dan bħala parti mill-akbar proġett ta' housing soċjali f'pajjiżna fl-aħħar 40 sena b'investiment ta' 110 miljun euro. Ċifri li kiseb One News juru li l-allokazzjonijiet se jkomplu fix-xhur li ġejjin, bil-pjan ikun li jitlu 370 familja f'postijiet ġodda ta' akkomodazzjoni soċjali f'pajjiżna. Il-programm sieħ ta' allokazzjonijiet ikompli fis-sena 2023 f'siti ġodda ta' akkomodazzjoni soċjali u siti finanzjati mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekej qal li l-awtorità ġriet wara kull ċavetta fejn spjega li bekk biss se tibda tiġi indirizzata l-lista ta' stennija għall-akkomodazzjoni soċjali. Il-kap eżekuttiv fakkar li f'dawn l-aħħar 4 snin dawk fuq il-lista ta' stennija biex jingħataw housing soċjali kważi naqsu bin-nofs. Is-Sur Mekej rimarka wkoll li l-applikanti għaddew mingħajr bir rigorus biex ikun assigurat li dawn il-postijiet tal-Gvern jingħataw lil min vera għandu bżonn. Il-Gvern hemmhekk ikkommetta ruħu li wieħed mill-oġġettivi ewlenin huwa li jindirizza l-waiting list. U propju hemmhekk beda pjan ta' allokazzjoni. L-ewwel qabel kollox bdew jinbnew il-binjiet ta' housing soċjali, però fl-istess ħin kien għaddej proċess ieħor dak tal-profiling. Jiġifieri li żorna lil kull persuna li kien fuq il-waiting list tal-awtorità biex naraw l-ħtiġijiet tiegħu. Il-kap eżekuttiv qal li dawn il-proġetti li qed jinbnew madwar Malta huma monument soċjali li se jkomplu jindirizzaw il-bżonnijiet tal-lum u għafakkar li dawn l-appartamenti mhux se jkunu għal-beħ u fl-ebda mument ma jistgħu jinxtraw fil-waqt li l-kirja soċjali se tinħadem skont id-dħul tal-inkwilin. Is-Sur Mekej sostna li l-binijiet ta' akkomodazzjoni soċjali li qed jinbnew madwar Malta ma jaħsbux biss bżonnijiet tal-preżent imma anke jaqdu ħtiġijiet tal-futur. Diversi blokok tal-housing soċjali li issa tlestew u li bdew jintużaw mill-familji stess, issa però għaddejjin proċessi oħra dak li naraw minn fejn nistgħu nġibu proprjetajiet u appartamenti għal housing soċjali mill-privat